Provinzjal Maypole, ġitna l-idea biex niġu hawnhekk u lill-membri parlamentari intuhom xi ħaġa tal-ħelu biex il-sienhom jiġi iktar taz-zokkor. Eħ naraw x'ħajdulna. Għax qed narawkom qed tiġġieldu wis. Allura ħantukhom xi ħaġa ħelwa. Ħantukhom xi ħaġa ħelwa. Ħalli il-sienkom jiġi l-ġiri naqa taz-zokkor kollha ħanagħtu ta' x'taħseb? Grazzi, grazzi. Iż-zokkor qatt ma' mill-ħsara. M'hemm bżonn. Hekk minn għalija. X'taħseb hija ħantik waħda? X'taħseb? Għal-ġim, għal-ġim ma jamillek xtaħi. Għal-ġim le, ma l-sien ijwa. Ministru, ministru, għantuk xaħġa, għantuk xaħġa. Onorevoli, għantik regali jena. Mela, mela, peress li għat jġildu ħafna fil-parlament. Le, le, in ġenerali, għantukom xaħġa grazzi għal-Maypole biex l-sien jġina għal-iktar taz-zokkor, x'taħseb? Jena naħseb li ma naqblux huwa tajjeb li niġġieldu b'sens mal-innu ħażin. Imma ngħidu grazzi l-Maypole żgur. Ħad oħodha? Mela le, qalb kollha. Grazzi. Ara naqra minn hemm fuq qed jgħid onorevoli. Ejja! Ejja, ejja! Għandi rigal x'kejken għalik. Grazzi. Għax batuni deputati. Bis-serjeta? Għaluli, s-fali taqsmu tal u jiena offrejt illi. Mela isma, peress li qed tiġġieldu ħafna fil-Parlament. Fuq l-ambjent bħalissa l-ippjanar. Fuq kollox qed tiġġieldu. Fuq bilanċ sewwa. Issa jiena qed nofri grazzi għatal. Aqtalu. Le daqshekk għamiltu sajni. Aħna sewwa. Ħanofrulek grazzi għal Maypole xi ħaġa ħelwa. Grazzi. Waħda. Waħda, eh? Le jridu jiġu. Ħanejdilhom jiġu. Ħajdulhom jiġu biex forsi l-sinkom jiġu daqshekk iktar taz-zokkor. Mela grazzi lil Maypole tal-li qed ikompli iżhom minnha l-sinna taz-zokkor. Grazie, thank you. Għalli, kwanna ħantuk xi ħaġa. Ministru, le, għax ħanajdlek minn hawn biss. Ħanajdlek minn hawn biss kemm ngħidilek. Ħantuk xi ħaġa tal-ħelu biex ikolkom iktar il-sinkom taz-zokkor. Lilu vera xtaqt ngħidlu, ma m'hemmx tagħmel. Onorevoli. Aw, aħna ħantuk tu għax tinkwieda. Inti stenna ħanajdlek, inti l-wieb. Stenna. Ejwa, ha, ejwa, għandek. Mlek dik għalik. Għara daċi, għajja. Għana kux wertit. Għajja, kumment zaħret nitolbok. Jo, dawl nħobbi. Tikolx għabel ma tankun ħankelmek. Makak, mela, dak għantu għomlok biex il-sienek inti l-wibżom daċi iktar il-dak, għalli l-sienek jisir l-ek ta' t-sokkor. Għajjeb, għandek raġu. Għamur neko. Mux, kun imbirek. Et namlu ġit kbira l-poplu, grazzi għal-Maypole.